Kompliet il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Joseph Bonnici ta' 38 sena li jinsab mixli bil-qtil doppju ta' ommu Maria Lourdes Bonnici u oħtu Angel Bonnici fid-dar tagħhom f'Ħalaxa. U dim il-maġistrat ġew mifsud spikkat ix-xhieda ta' Vincenza Bonnici, it-tzija tal-akkużat, qalet li ma kellix relazzjoni tajba ma' Maria Lourdes. Qalet li sa mill-ewwel jiem li tħaltet mal-familja Bonnici, il-vittma ppruvat iġġelida momma u l-arus tagħha. Qalet li minħabba dan l-inkwiet kellha titlaq mid-dar. Dwar Angel qalet li l-vittma ġieli fetħet qalba magħha, xiedet li fl-2014 qaltilha li qed tmur tajjeb ħafna magħha u li fl-ebda mument ma semmit li pprova jabbuża sesswalment. Xiedet li 3 snin wara reġgħet iltaqgħet mal-vittma u qaltilha li ma kinitx qed tmur tajjeb magħha għax fost oħrajn ma qdijiex fi pjaċir. Dakinhar qaltilha wkoll li Joseph abbuża sesswalment. Iżda dwar dan il-vittma ma tagħta l-ebda dettalji. Bonnici qalet li m'hemm nitix u hekk kif kienet se tibda tiddeskrivija, il-maġistrat talab lil dawk preżenti fl-awla biex ix-xhud tkompli tixhed għall-ftit fil-magħluq. Xiedet ukoll Nazzarena Faċċol, tzij oħra tal-akkużat, qalet li waqt li l-vittmi kienu neqsin ċempli l-ħuha mill-ħabs u talabba tmur f'darhom u tara x-ġara. Qalet li kellima l-akkużat u talabba takkumpanja sad-dar tal-vittmi biex jaqla kantun u jidħol fid-dar t'ommu. Qalet li hawnhekk qalilha jien inħobba lill-ommi imma. Dak il-ħin Nazzarena qalet li ma dila xejn minn moħħa tax se taġġara. Xiedet ukoll Antonia Fardel, tzij oħra tal-imputat, qalet li qatt ma bassret li Joseph se jasal jagħmel xi ħaġa bħal din għax dejjem tafu raġel sew. Fis-seduta ta' tnejn xiedu wkoll qatt ta' uffiċjali tal-Pulizija fix-xhieda tqalli l-għalqa li fiha l-akkużat difel lill-ommu lill-oħtu mhijiex tal-imputat iżda qiegħda b'ċens għan taqda tan-nar. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.